għalfejn qed ħareslem fum tħareslam kemm senti differenti dal-aħħar kif imdint nsejt kont wetni f'dak il-kliem sabiħ dejjem għal xulxin dejjem flimkien fl-imħabba maqudin li fejn ma jkun ħadd kemm intom ħaj għax ħdejk inkun ferħan lax Viċin għal-istana l-ekmijaj u narġaw fakrek f'dak iż-żmien ta' ġmien li trasek fuq spallejja ħanħares kitfajlek u għajt li tridni nibqa' dejjem dejk